Matul 2025 f'Malta u Għawdex ġew irreġistrati total ta' 4368 twelid. 2243 minnhom kienu subien, waqt li 2125 kienu bniet. Fir-Reġistru Pubbliku ta' Malta biss ġew irreġistrati 4028 tarbija, tnaqqis ta' 79 meta mqabbel mal-2024, filwaqt li f'Għawdex ġew irreġistrati 340 twelid. L-ismijiet l-aktar popolari għas-subien f'Malta u f'Għawdex kienu Noa, Luka u Matteo. Għal-bniet f'Malta spikkaw Emma, Emilia u Lea, filwaqt li f'Għawdex kienu Eli, Valentina u Mija. Għarraba sena konsekuttiva, Gianni u Lucia baqgħu l-aktar ismijiet popolari illi jużaw karattri Maltin. Fl-istess sena f'Malta u f'Għawdex ġew irreġistrati total ta' 4176 imwiet. Fir-Reġistru Pubbliku ta' Malta ġew irreġistrati 3838 mewt, illi minnhom 1979 kienu irġiel u 1859 kienu nisa. F'Għawdex ġew irreġistrati 338 mewt, illi minnhom 168 kienu rġiel u 170 kienu nisa. Il-Reġistru Pubbliku kemm ta' Malta kemm ta' Għawdex ikun involut fil-ħajja mit-twelid sal-mewt. Jiġifieri bażikament meta tarbija titwieled inħeġġeġ il-ġenituri ikellmu lir-Reġistru Pubbliku biex it-tarbija jirreġistrawha kemm jista' jkun malajr ħalli jinħareġ iċ-ċertifikat tat-twelid. Fil-mewt ukoll tajjeb li wieħed jinnotifika r-Reġistru Pubbliku biex iċ-ċertifikat tal-mewt ikun jista' jinħareġ u l-proċeduri jingħalqu għal dik il-persuna kemm jista' jkun faċilità. Fir-rigward ta' żwiġijiet, matul 2025 ġew irreġistrati total ta' 2240 żwieġ f'Malta u Għawdex. Fir-Reġistru Pubbliku ta' Malta kien hemm żieda ta' 48 żwieġ meta mqabbel mal-2024, għaliex b'kollox ġew irreġistrati 2069. F'Għawdex ġew irreġistrati 171 żwieġ. Fl-istess perjodu ġiet irreġistrata unjoni ċivili waħda biss u 65 koabitazzjoni, il-maġġoranza tagħhom f'Malta. Żdiedet ukoll li talba ċertifikati uffiċjali. Fir-Reġistru Pubbliku ta' Malta nħarġu aktar minn 76,000 ċertifikat ta' twelid, mewt u żwieġ, żieda ta' kważi 2600 fuq is-sena ta' qabel, kif ukoll aktar minn 1500 ċertifikat multilingwali. Kien hemm ukoll żieda fiċ-ċertifikati ta' stat liberu u fl-użu tas-servizz online. F'Għawdex nħarġu aktar minn 7,000 ċertifikat tal-istess tip. Tajjeb li xi ħadd li jippreżenta ċertifikat fl-Unjoni Ewropea ikellem ir-Reġistru Pubbliku għax aħna noħorġu ċertifikati Multilingual Standard Translations. Jiġifieri bażikament inti jekk inti ħadd tippreżenta ċertifikat tal-istat ċivili f'pajjiż ġol Unjoni Ewropea ma jkollokx għalfejn tagħmel translation indipendenti għax intuk ċertifikat bit-translation taċ-ċertifikat fil-pajjiż li inti ħadd użah u dak jiġi ppreżentat fl-Unjoni Ewropea u jiġi aċċettat. Tim jgħid li din hija l-ewwel sena li l-istatistika qiegħda tiġi ppreżentata kemm mar-Reġistru Pubbliku ta' Malta kif ukoll għar-Reġistru Pubbliku ta' Għawdex.